Talba ta' konsagrazzjoni tal-familja lill-Omna Marija Għajnuna tal-Insara. Qaddisa Marija Omm Alla, inti ġejt magħżula minn Alla biex tkun l-Għajnuna tal-Insara. Ħares għalhekk nitolbuk lilna l-koll u lill-familji tagħna minn kull hemm. Idħol għalina nitolbuk u bil-qawwa setana tiegħek bijiet minna kull deni li nistgħu nġarbu, speċjalment minħabba l-mart u l-ħażen. Għatina l-barka tiegħek, żomm idejk fuqna u qisna dejjem bħala wliedek. Ħarisna minn kull deni u ħsara tar-ruħ u tal-ġisem, iżda fuq kollox għenna biex qatt ma naqgħu fid-dnub. Marija, Għajnuna tal-Insara, idħol għal daw kollha li jgħixu fid-djar tagħna, li huma konsagrati lilek għal dejjem. Amen. Marija, Għajnuna tal-Insara, itlob għalina.